Fit-22 ta' Lulju ħarġu l-konklużjonijiet tal-inkjesta indipendenti mill-Maġistrat Aaron Buġejja fuq l-akkuża li l-kumpanija E-Grant hija ta' mart il-Prim-Ministru Michel Muscat jew tal-familja Muscat. Konklużjonijiet li qurew iswed fuq l-abjad li din l-akkuża kienet l-ikbar gidba ċertifikata fl-istorja politika Maltija. Minkejja li ma hemmx fejn iddur magħhom għad hemm min ma jistax iniżżilha. L-opinjonista Martin Scicluna jemmen li din is-sezzjoni ta' nies inaqdu fl-imkien u pruvaw joħolqu kwalunkwe teorija ta' konspirazzjoni sabiex jimminaw il-validità tal-inkjesta. Fl-artiklu pubblikat fit-Times of Malta, Scicluna qal li huma ppruvaw jiżiraw id-dubju sabiex isostnu l-akkuża li saret mill-blogger Defni Karwana Galizja 15-il xahar ilu. Minflok fiċċew il-verità u l-ġustizzja billi aċċettaw il-konklużjonijiet li huma ċari daqs il-kristall, l-opinjonista sostna li din is-sezzjoni ta' nies ikkonvinċet li l-annifisa li ħadd ma seta' jiddubita dak li kien qed tgħid il-blogger. Fil-waqt li spjega kif kulħadd huwa intitolat għall-opinjoni tiegħu, ħadd m'għandu dritt li joħloq il-fatti tiegħu. Kulħadd jista' jagħżel dak li jemmen, iżda jekk niċħdu u ninjoraw evidenza xjentifikata, verifikata u stabbilita, inkunu qed nemlu informazzjoni falsa. Is-Sur Scicluna qabbel dawn in-nies ma' dawk li jissejħu flat earthers. Nies li minkejja l-evidenza kollha xorta jibqgħu jemlu li d-dinja hija ċatta. Is-sezzjoni ta' nies fis-soċjetà Maltija li ma jridux jemlu l-inkjesta dwar E-Grant u għalhekk qed iwarbu l-evidenza qed inaqsu l-valur tal-verità. L-opinjonista żied jgħid li dawn l-attivisti qed ikomplu jgħinu fit-tkissir tal-Partit Nazzjonalista hekk kif qed juru appoġġ lill-eks kap Simon Busuttil. Il-persuna li minkejja li kien imwissi bela sager żumtu l-konklużjonijiet foloz li tematlu l-istess Karwana Galizja fl-4 April tas-sena l-oħra. Is-Sur Scicluna qal li r-rule of law hija fundamentali f'soċjetà ċivilizzata. Din ma tistax tkun imtapna billi jkunu minati l-konklużjonijiet ta' inkjesta li kellha fil-qofol tagħha l-leġittimità u l-moralità tal-Prim Ministru Malti. Żied jgħid li l-amministrazzjoni ġusta u effiċjenti tal-ġustizzja hija ċentrali għall-demokrazija ta' suċċess. Qal li minkejja li l-amministrazzjoni tal-ġustizzja hija kemmxejn bil-mod, Malta dejjem kienet servuta b'sistemi imħalfin u maġistrati li kellhom indipendenza kemm mentalment kif ukoll mill-istat. L-opinjonista saħaq li l-moħmalu u l-argumenti li jservu lilhom biss tal-flat earthers Maltin huma ta' diżunur għad-demokrazija Maltija. Huwa temm jgħid li l-inkjesta tal-Maġistrat Buġejja uriet li Malta għadha demokrazija vibranti li qed tiffunzjona u li tista' twieġeb għall-ġudikatura indipendenti taħt ir-rule of law. Sostna li huwa inaċċettabbli li l-azzjonijiet ta' grupp li mhux rappreżentattiv tal-pajjiż ikompli jipprova jimla bil-velenu l-imħuħ billi ma jirrispettax il-konklużjonijiet tal-inkjesta fuq E-Grant.